L-elezzjoni għal postijiet battala fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista se jkunu battalja diretta bejn iż-żewġ fazzjonijiet ewlenin li bħalissa jeżistu fil-partit. Dik ta' Adrian Delija, il-kap preżenti, u dik ta' Simon Busuttil, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista. Wara r-riżenji li kien hemm f'nofs il-kriżi li ħakmet il-Partit Nazzjonalista, it-tlieta f'nofsinhar għalqu nomini għal karigi ta' President tal-Kunsill Amministrattiv, tal-Kumitat Eżekuttiv u t-Teżorir tal-Partit. Għal President tal-Kunsill Amministrattiv post li ħallih battal David Stellini qed jikkontestaw Graham Bencini u Carmelo Mifsud Bonnici. Graham Bencini huwa President tal-Forum tal-Professjonisti fil-Partit Nazzjonalista u kien fost dawk li mexxew il-petizzjoni kontra l-kap Adrian Delija. Bencini hu mbuttat minn nies bħal Jason Azzopardi u Karol Akolina. Carmelo Mifsud Bonnici huwa deputat veteran tal-Partit Nazzjonalista li fih Adrian Delija isib spalla fil-grupp parlamentari u isset jittama li jirbaħ din l-elezzjoni biex isib l-appoġġ tiegħu f'kariga oħra importanti. Għal post ta' President tal-Eżekuttiv li ħalla battal Mark Antony sammut li rreżenja mill-kariga wara konflitt mal-fazzjoni ta' Adrian Delija qed jikkontestaw Elix Perici Calascione u Graziella Attard Previ. Calascione kien it-teżorir tal-Partit Nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil u l-iskandlu tal-invoices folots. Wara l-elezzjoni tal-2017 ikkontesta l-kap tal-partit, però tilef dik l-elezzjoni meta lanqas għadda għal fażi finali. Lilu qed tikkontesta Graziella Attard Previ li hi kunsillier tal-Partit Nazzjonalista. Huwa bissa l-kariga tat-teżorir li m'hemmx iktar minn kandidat wieħed, xi ħaġa li mhix sorpriża meta wieħed jiftakar fil-qagħda li nsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Għal din il-kariga tikkontesta Charles Selvaggi. Selvaggi rid isir sindku tal-imsida iżda fallilu meta l-Partit Laburista reġa' rebaħ il-maġġoranza u hu sar kunsillier. Nhar il-Ħadd li għadda l-Gazzetta kulħadd żvelat li dawn in-nomini li qed iżidu l-inkwiet u l-mod kif il-fazzjonijiet marru f'konfront dirett jikkonferma dan. L-elezzjoni se ssir fl-4 ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt